Il-ġimgħa mqazza dik il-ġimgħa li twassal għall-Għid il-Kbir, il-jum li fih niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Il-ġimgħa mqazza tiftaħ bħatt il-pan li fakkar il-jum meta Ġesu daħal Ġerusalemm rikeb fuq ħmar, ftit jinbiss qabel ġie msallab. Ġesu daħal Ġerusalemm biex jiċċelebra l-Għid Ludi jew Pesaħ, il-festa Ludija li kienet tfakkar kif Alla ħelles lill-Iżraelin mill-jasar tal-Eġittu. Bħala parti miċ-ċelebrazzjoni tal-Għid, ritwal importanti fiż-żminijiet tal-qedem kien is-sagrifiċċju ta' ħaruf, imsejjaħ il-ħaruf tal-Għid. L-insara jemmnu li Ġesu hu l-ħaruf ta' Alla li ġie sagrifikat għal ġnubietna. Mit-tnejn l-erba' kienu ġranet li jwasslu għall-Għid. Il-ħamis, l-ewwel jum tal-festa tal-Għid, id-dixxiepli staqsew lil Ġesu ferriedhom iħejju l-ikla tal-Għid għal dakinhar fil-għaxija. Il-jiem ta' wara jissejħu tridu li bil-Latin tfisser 3 ijiem. It-tridu tal-Għid jibda il-ħamis fil-għaxija u jagħlaq il-ħadd fil-għaxija. Jinkluda ħamis ix-xirka, il-ġimgħa l-kbira, sibt il-Għid u ħadd il-Għid. Fil-lejl ta' ħamis ix-xirka, Ġesu ħasel saqajn id-dixxiepli u ċċelebra l-aħħar ikla tiegħu magħhom. Ġesu ħareġ fil-ġnien tal-Ġetsemani biex jitlob u d-dixxiepli beda jħodhom in-nas. Imbagħad hu ġie tradut minn Ġuda u arrestat. Dak il-lejl, Ġesu ġie interrogat mill-qassisin il-kbar u l-għada minn Ponzu Pilatu. Fil-ġimgħa l-kbira, Ġesu ġar is-salib tiegħu sa fuq il-Golgota fejn ġie msallab dakinhar filgħodu. Miet u ġie midfun il-ġimgħa wara nofsinhar. Is-sibt ġismu baqa' fil-qabar. Imbagħad kmien il-ħadd filgħodu il-qabar instab vojt. Ħadd il-Għid aħna niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Din l-aktar ġurnata importanti tas-sena. Ġesu qeleb il-mewt u tagħna t-tama tal-ħajra dejjem. Ejjew ma ninsewx li ħadd il-Għid huwa biss il-bidu. Żmien l-Għid idum 7 ġimgħat sal-festa ta' Għid il-50. Fi aħna nfaħru lil Alla għall-imħabba bla tarf li għandu għalina. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!